Kumpanija li bdiet opera f'pajjiżna b'6 ħaddiema illum timpjega aktar minn 250 u f'bidu ta' ġimgħa ġdida ħabbret li se tirdoppja l-impjiegi għal 500. Il-kumpanija Centercom, waħda mit-tlieta li jiffurmaw World Aviation Group, toffri servizzi ta' customer care. Dan lil numru ta' linji tal-ajru, fosthom l-Air Malta, l-Italja, l-Etihad Airways u l-Qantas. Toffri wkoll servizzi lil numru ta' entitajiet pubbliċi. F'din l-industrija jkun hemm bżonn nies li jafu l-lingwi, mhux biss Malti u Ingliż imma oħrajn bħal Taljan, Franċiż u Ġermaniż. Iżda dan ma jfissirx li min iħaddem iħares lejn barranin. Anzi, il-Group General Manager ta' Centercom qal li d-90% tal-impjegati huma Maltin. Huma biss 10% li dawn in-nies huma barranin, il-bqija huma kollha Maltin u għandna wkoll Ħawċin. F'ġurnata li fiha l-Prim Ministru ħabbar proposti għal aktar titjib fid-dinja tax-xogħol waqt żjara fl-uffiċini f'Ħalluqa b'sodisfazzjon innota li 60% tal-impjegati huma nisa. Hawnhekk Spiteri rimarka li l-bidla drastika seħħet fl-aħħar snin meta ġie introdott is-servizz ta' childcare b'xejn u stqar li domanda min-nisa għal ġej qed tiżdied. Jiena naħseb l-introduzzjoni ta' childcare kien fattur importanti għalfejn in-nisa reġgħu qed joħorġu jaħdmu. Il-pik ta' xogħol tagħna ikun l-iktar primarjament bej 8:30 ta' filgħodu sa' satejjed 3. U hemmhekk ikun ħin tajjeb fej il-mara tad-dar l-om toħroġ taħdem u tkun tista' tħalli l-uljieda l-iskola childcare center u mbagħad meta jispiċċa x-xifт tagħha terġa' tmur lura biex tiġbor l-uljied tagħha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li dal-qasam jimpjega 1500 persuna fuq bażi full-time u jemmen li dan huwa settur li jista' jikber iżjed, speċjalment f'pajjiż ekonomikament b'saħħtu. Biex hekk f'sitwazzjoni ta' rekord ta' nies jaħdmu u numru ta' nies qiegħda dejjem jonqos, jidher li l-aqwa żmien ta' pajjiżna f'dan is-settur ukoll għadu ġej.